Id-Direttorat tar-Restawr ħabbar 10 proġetti f'diversi lokalitajiet bħala parti mis-sitt edizzjoni tal-iskema ta' restawr immexxija mill-Ministeru għall-Kultura u l-Gvern Lokali. Il-proġetti huma diversi minn dawk minuri bħal restawr ta' Niċeċ kif ukoll oħrajn aktar komplessi fuq kappelli. Fost il-proġetti ta' restawr hemm lajn tal-ħasselin fl-Imsida, il-Kappella ta' Ċelju fil-Marsa u l-Oratorju tal-Qalb ta' Ġesu fil-Mosta. Proġetti oħra se jsiru fil-Belt, fil-Furjana, fil-Ħamrun, fil-Rabat, f'Ħallija, f'Ħalbalzan u f'Ħalqormi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Perit Ivana Farrugia tkellmet fuq id-diversi proġetti li diġà saru tul l-aħħar 5 edizzjonijiet ta' din l-iskema. In-Niċeċ, pereżempju, li nsibu f'ħafna rħula twettaq ir-restawr ta' diversi niċeċ f'diversi rħula f'dawn il-5 snin. Mbagħad ivarjaw għal proġetti ta' daqs medju u ikbar bħal pereżempju l-kappelli li nsibu fil-kampanja tal-irħula tagħna jew inkella anke monumenti storiċi li jmorru lura għall Kavallieri ta' Malta. Nsemmi pereżempju bħal eżempju il-mina ta' Hompex f'Ħassabbar. Il-Ministru José Herrera ċenna l-benefiċċji li din l-iskema ġib magħha fosthom is-sem tal-kunsilli lokali li jagħtu direzzjoni dwar fejn hemm bżonn l-aktar restawr. Mela dawn il-proġetti huma importanti għaliex jippreservaw il-patrimonju tagħna anke fuq livell lokali. Dal-proġett huwa importanti mod partikolari għall-kunsilli lokali għax jissaħħaħ l-aspett ta' sussidjarjetà tagħhom, ġifier aktar awtonomija, u t-tielet huwa li jixpruna aktar turiżmu. Ix-xogħlijiet fuq dawn il-proġetti mistennija jsiru jitlestew fix-xhur li ġejjin.